Flaqa tard il-ġimgħa filgħaxija li damet madwar sija u nofs ġie deċiż li l-Kabinett jirrakkomanda lill-President li jagħti proklama lil persuna li jista' jkun xut importanti fl-investigazzjoni li qed issir mill-Pulizija dwar ix-xiri taż-żejt. Smajna il-parir li ta' l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija biex toħroġ proklama fil-konfront ta' persuna li qiegħda tiġi investigata u l-Kabinet iddeċida li jaċċetta dak il-parir u allura fis-sigħat li ġejjin, fil-ġranet li ġejjin nipproċedu skont il-parir li tawna. Kien il-ħadd li għadda li l-gazzetti lokali kkonfermaw li George Farrugia, l-aġent Malti tal-kumpanija Trafigura, u lest jiżvela dettalji ġodda dwar loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt u għalhekk se jitlob maħfra presidenzjali biex jgħid dak li jaf dwar dan il-każ. Mistoqsi mill-mezzi tax-xandir fit-tmiem il-laqgħa tal-Kabinett min hija l-persuna li l-Kabinett qed jirrakkomanda li tingħata l-proklama, il-Prim Ministru wieġeb li dik hija informazzjoni konfidenzjali. Le, dik nħalli fidej il-konfidenzjalità tal-Pulizija. Madankollu ftit tal-ħin wara stqarrija mid-Dipartiment tal-Informazzjoni kkonfermat li l-parir kien biex tingħata l-proklama lil George Farrugia, rappreżentant f'pajjiżna tal-kumpanija Trafigura. Il-kumpanija li tbeħħ iż-żejt lil Malta u li allegatament ta' teluf euro f'commissions lil Frank Sammut, membru fuq il-Kumitat tal-Ene Malta, imwaqqaf minn Austin Gatt biex jixtri ż-żejt. Brabta ma' dan il-każ, fl-aħħar il-Ministru Austin Gatt kien mitlub jagħti statement lill-Pulizija fid-depow. L-istess Austin Gatt kien parti mid-deċiżjoni meħuda mill-Kabinett tard il-ġimgħa filgħaxija. Mistoqsi minn One News dwar jekk iħossux komdu li din id-deċiżjoni ittieħdet b'Austin Gatt fil-Kabinett, il-Prim Ministru qal biss li l-parir kien li din id-deċiżjoni tittieħed mill-Kabinett. Ħossok komdu li deċiżjoni bħal di tieħdet b'Austin Gatt fil-Kabinett? Il-parir kien li tittieħed mill-Kabinett. Għall-aġent ta' Trafigura f'Malta, George Farrugia, qed jidher l-avukat Franco De Bono.